Kif għal-issa? U ovvjament, najdak grazzi wkoll tal-għajt l-istadina tagħna. Sa nagħmlu llum, Fred! Illum għandi bżonn nissellef ċurkett. Eh, proset! Mela ħanti ktijaj, tajjeb, naw jien. Aħjar. Li wieħed trid? U dak l-ewwel wieħed li għandek. Mela da. Li għadni 21 sena. Mela. Hawnhekk għandi, ħanrik daqsxejn għandi magna. Eħe. Li taħsel iċriket. Eh, u għandu bżonn. Dan fi kulħadd, bħalissa kulħadd joqgħod attent. Ekku. Allura ħan nitfgħu l-ċurkett hawnhekk. Proset. Alright. U rridek jiena, żomma daqsxejja issa hekk. Tajjeb. Ħan ġibu daqsxejn tixxu. Alright. Ħalli issa mbagħad nixxuttawh. Tajjeb ħafna. Propja. Mela, qabdu bidejk l-oħra. Eħe. U dawwar. Nagħmel ftit hawn hawnhekk. Tajjeb. U dawwar. Indawwar hekk. Dawwar. Isni ħadtu flokkar wax. Dawwar. Di żguret taħslu Alfred. Għax il-ħossa ħafadan ġedja ġobni. Għasli li, nistaj kulli mux għet jahdem sew. Għana għux ġej. Daqxa joħra ktar braġla. Ek, bravo. Ew kollet, nibżaj, infred. Ma importa xej, għafi għafi. Eħ, għorra, jtaħ. Ilqa daqxa jek. Għallissa t-xut taħta, ikun fil. Mela, le. Orrajtek. Sorry. Eħ, da xġara, fred, hi. Xġara. Xġara, fred. Ġi trap. Ħajkonna l-inkwit, fred, għal il-program tafx. Ma importax, tibżi. Ħanajt l-ek xtamil. Itfa li trapaw nek. Mela. Itfa. Mela, ħanajt l-ek xan għamlu, għamlu għek, karra. Ek, ek, da xej komplikata di. Itfa, itfa, itfa. Ek, korrajt, korrajt. Tajje. Issa ridek jina. Ton fuħli. Eħe. Il-ton lifti. U il-trap. Sparisċa, pero għandi kaxxa hawnhekk. Għaxa, tajja Fred. Nixtieqek. Għaxa, kena naqra trapissa m'għandna xejn. Nixtieqek jiena tara magħluqa minn kull imkien. Sewwa. Għandha katnazz. Iftaħ daqsxejn il-katnazz. Aw. All right? Eħe. Iftaħ hekk. U għaw kaxxa. Frose. Xa ħamra. All right? Sabiħa, aw. Zgulli sabiħa. U ġewaw ka xoħra. U donnu għaw xaħġaw. Jek niftħu il-għajdek issa zgur, għarek kuxtijak iċurket. Da kif irnexxielek? Eh? Inkredibli, sinjuri. Brosa taħna, Fred, eh? Sawara nibbilanċaw. Brosa taħna naraw lill-Alfred aktar tort u koll waqt il-program tana. Ovvjament intom komplu batu l-SMS, nixtieq nfakkar fil-paġna tana ta' Facebook, itlu hemmhekk, għamlu xeru like, jien nitlobkom biex tuna l-qalb, jien ħu gosbi għall-qalb, tuna l-kummenti tagħkom, grazzi għal Raiza llum ħad tkunu qegħdin taraw dak kollox li qed jiġri wkoll waqt il-program tana, artista u segwu hemmhekk ir-ritratti kollha. U għandkom iċ-ċans titilbħu ħafna rigali, ma nafx jekk nistax nitlob il-grafika, it-tina dawk ir-rigali li intom tistgħu tilbħu jekk intom titlu fil-paġna tagħna. Għandna grazzi lil Malta National Aquarium, għandna wkoll lil ta' Chris ukoll għandna Razzett l-Antik. Dawn huma kollha rigali, kollha vouchers illi intom tistgħu tilbħu.